L-ex konsulent f'Kastilja Neville Gafa tilef żewġ kawżi ta' libel kontra l-ġurnal The Malta Independent on Sunday minħabba stejjer li implikawh f'racket ta' visas mediċi lura fl-2014. Il-qorti rrakkomandat ukoll li l-Pulizija tinvestiga dak li qalu x-xhieda f'dan il-każ fejn ġie żvelat kif Gafa ipprova jixtrihom biex ma jiġdux. L-istejjer pubblikati fil-ġurnal tal-Ħadd f'Awwissu tal-2016 sostnew li l-eks uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru kien qed jieħu sa 150,000 euro fix-xahar fi skems marbuta mal-viżas mediċi bl-irċevuti juru 35,000 euro f'pagamenti li saru lil Neville Gafa minn middleman Libjan. L-istejjer tal-Independent kienu jduru fuq allegazzjonijiet li saru minn 12 ċittadin Libjan kollha vittmi tal-gwerra ċivili fil-pajjiż fejn l-eks uffiċjal tal-gvern li introduċa lilu nnifsu bħala aġent fis-settur tas-saħħa f'Malta kien talab flus għall-kura. Dak iż-żmien il-Gvern Malti kien offra trattament b'xejn lill-vittmi tal-gwerra ċivili Libjana. Fix-xhieda tiegħu Ajman Mohammed Al-Said kien qal li Gafa kien talbu bejn 2,000 u 2,500 euro sabiex jinħarġu medical visas għall-Libjani li kienu ġew feruti fir-reġjun fejn jgħix. Ali Mohammed Al-Gol qal li waqt li kien Malta l-kura Gafa talbu l-flus u peress li ma ħallsux spiċċa biex kellu jitlaq minn Malta. Xut ieħor Mohammed Najib Neville Gafa kien talbu 2,500 euro biex jibqa' jieħu l-kura Malta. Hamza Hussain Al-Wakwa qabel ma ġie Malta talbu l-ħlas ta' 2,500 euro ukoll għal medical visa. Daħasem Ali El-Maud waqt li kien Malta l-kura Gafa talbu bejn 2,000 u 3,000 euro għal viża iżda ma kellux biex iħallsu. Dawn kollu ma xhieda li tkellmu f'dan il-każ fost Libjani oħra li rrakkuntaw dak li għamlilhom Neville Gafa. F'dan il-każ għal David Lindsay der l-avukat Peter Fenech u għal Gafa der l-eks kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit.